Robert Abela għal xi raġuni ma jridx jew ma jistax inaddaf ismu u isem il-Partit Laburista. Dan hekk kif meta l-ħamis filgħaxija għat-tieni darba Net News staqsa lill-Prim Ministru Robert Abela jekk hux se jiftaħ libel fil-konfront tan-Nutar Robert Aquilina. Dan wara li fil-pubblikazzjoni tiegħu tal-ktieb dwar l-iskandlu Pilatus huwa spjega li l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg ipproteġiet lil Antoniella Gawci e kif kemm missiera kif ukoll huwa kienu klijenti u canvassers ta' Robert Abela. Aquilina indika li dan possibilment seta' kien fattur illi wassal sabiex l-Avukat Ġenerali toħroġ din l-ordni msejħa nolle prosekwi bilan illi ma tmexxix bil-passi legali fil-konfront ta' Gawci li dak iż-żmien kienet risk manager tal-Bank Pilatus. Għal-assant, Net News staqsa lil Abela dwar dan kollu bil-Prim Ministru jiġħad u jgħid illi ma jara xejn ħażin fid-deċiżjoni ta' Buttigieg iżda jaħrab għal kollox milli jwieġeb dwar jekk hux se jiftaħ l-libel biex inaddaf ismu jew le. Di ma tqanqallek xi ġifieri dubi din nolle prosegwi. L-affarijiet taħt l-amministrazzjoni immexxija minni isiru b'mod ferm differenti minn hekk. Tkun qed tiftaħlu libel ġifieri. Id-deċiżjoni li ttieħdet mill-Avukat Ġenerali ħaditha b'mod mill-aktar awtonomu u indipendenti u għalhekk niċħad kategorikament li b'xi mod kien hemm xi interferenza fil-qadi ta' dmirijiet tagħha. Ma tkun qed tiftaħlu libel ġifieri. Kien affukat fuq li mexxi l-pajjiż. Dan ifisser li Robert Abela minkejja li qed jiġħad mhux lest li jnaddaf ismu quddiem il-qorti wara li l-pubblikazzjoni tan-Nutar Aquilina ċabsitu mal-iskandlu li lura fl-2017 pratikament waqqa l-Gvern tal-Labor. U fil-waqt li ma jridx inaddaf ismu jidher illi Abela mhux kommess jew jinsab bidejh marbuta biex inaddaf sansitra isem il-Partit Laburista illi tiegħu huwa l-mexxej. Dan kif Net News taqsih jekk hux qed jinvestiga internament id-dikjarazzjoni li għamlet Rożjan Kutajjar meta qalet illi kulħadd kien qed jitħanżer. Prim Ministru, l-investigazzjoni interna tal-Partit Laburista dwar il-ħnisrijiet li semmit Rożjan Kutajjar fiex waslet? Bdejta? Issa għaddu il-ġimgħat u sal-lum għadna ma nafux min kienu dawn il-kulħadd illi qed jitħanżru bi-flus il-poplu fih dan il-Labor, Robert Abela donnu komdu illi madwaru hemm min qed jitħanżer.